Ruth trabbit ma' sorijiet minn meta kellha sentejn. Għalija Sister Denise kienet kollox. Sallum tajtilha tzija minn ċkunita kienet ħobba bħal omma, tożza b'imħabba kbira. Lila biss kellha. F'intervista emozjonali Ruth fissret id-diffikultajiet ta' trobbija tagħha, il-bullying l-iskola. Kien ikoll ħafna bullying, fimt, u jien kont inħossni jisu anka fil-klassi semmu mawpa. Jiena ma nistax ngħid mawpa bħalhom. Isni kienu jafu li jiena kont ngħix mas-sorijiet, imma jien ma kontx ngħidha u ħalluni barra għax jiena mas-sorijiet. Iwarbuni speċi mhux tfal kollha ta' imma kien ikun hemm il-sien ħażin biex iweġġawk. Dejjem tittama li tmur id-dar kif kienet weda omma. Iżda minflok, Ruth trabbit f'dar mimlija mħabba li titmexxa mill-Fondazzjoni Sepp. Tirrakkonta kif kienet Sister Denise li tellata fuq l-artal f'jum it-tieġ. Sallum għadha parti minn ħajjita u issa ħajjet ulieda. Iżżewwiġt ħriġt mill-ħom ukoll u Sister Denise tajx kemm ferħet żejnet id-dar kollha, ġifieri kienet ilha tipprepara għalija għal dik il-ġurnata u ġabet li l-ikel għal bridesmaids u għalija u hekk ġifieri. Tellatni meta żewwiġt, ġiet lila biex tellani fuq l-artal ġifieri. Għalija dik id-dar tiegħi hemm trabbejtu. Sigurtà, dinjità, imħabba u għoża. Dawn huma l-erba' pilastri li fuqhom hija msejsa l-ħidma tal-Fondazzjoni Sepp li toffri appoġġ lil membri vulnerabbli tas-soċjetà. Matul il-preżentazzjoni tar-rapport annwali tal-2023, id-direttur tal-Fondazzjoni Sepp, Yvonne Malija, spjegat li sa tmiem is-sena tinħtieġ 3 miljun euro biex tkopri ħtiġijiet ta' 48 tifel u tifla li jgħixu f'dar Fradigu, dar San Nikola, dar Sagra Familja u dar Santa Teresa. N-nies illi nilqgħu għandna fir-residenzi u anke nies oħra illi naħdmu magħhom fil-komunità jiġu għandna minħabba ċirkostanzi diffiċli. L-għan tagħna huwa illi bis-servizzi illi noffru aħna intuhom bidu ġdid, ħajja ġdida, il-bot mill-abbuż, il-bot mid-diffikultajiet li jkunu qegħdin jgħixu. Mhuwiex proċess faċli. Spjegat li l-għajnuna finanzjarja mogħtija mill-Knisja u mill-Gvern permezz ta' Public Social Partnerships waslet biex il-Fondazzjoni tevolvi milli toffri kura istituzzjonalizzata għal ambjent li jiġbaħ l-ambjent ta' familja.